Id-dar Adelaide Cini f'Santa Venera li għal snin twal serviet bħala dar għat-tfal se tiġi trasformata f'kumpless illi minnu se tibda tingħata kura paljattiva lil pazjenti morda b'mard terminali. Id-dar b'valur ta' 8 miljun euro għaddiet lil moviment Hospice mingħand il-Knisja għal 50 sena. F'konferenza tal-aħbarijiet illi matula ġie ffirmat dan il-ftehim, ingħat li l-proprjetà hija mifruxa fuq medda ta' 9,000 metru kwadru fuq żewġ solari u għandha kważi 7,000 metru kwadru ieħor ta' ġonna. Is-Segretarju Amministrattiv ta' Arċiddijoċesi ta' Malta, Michael Pacros, qal li l-idea li jkun hawn post apposta għal kura paljattiva nibtet madwar sentejn ilu. Il-ftehim se sar biex aħna nagħtu id-dar għal kura paljattiva lil hospice b'komodat jiġifieri b'xejn għal 50 sena mill-ewwel ta' Jannar tal-2020. Sa dan intant se jsir l-investiment neċessarju biex id-dar tkun state of the art biex tkun tista' tilqa' l-ewwel pazjenti għal kura paljattiva fl-2021. F'konferenza tal-aħbarijiet illi matula ġie siġillat dan il-ftehim, ġie spjegat li l-Hospice Movement se jkun responsabbli mir-reġenerazzjoni tad-dar. Il-Moviment Hospice se jkun responsabbli wkoll mit-tmexxija u mill-amministrazzjoni tal-proprjetà. Il-chairperson tal-Moviment Hospice, Marija Gatt, qalet li d-dar se tingħata l-isem ta' St. Michael's Hospice u se tilqa' 16 pazjent. Minn dejjem konna nagħtu servizz lill-poplu Malti b'għawċi kollu, ma da servizz konna ntuħ dejjem fil-komunità. Jiġifieri konna nżuru d-djar tal-pazjenti, l-isptarijiet. Illum bil-lotja tal-binja ta' Cini Institute li ġiet moddija lilna mill-awtoritajiet tal-Knisja biex aħna nirristrutturawha u nibdluha f'St. Michael Hospice li ikun post minn fejn jingħataw is-servizzi kollha li konna nagħtu qabel u anzi il-ħsieb tagħna huwa li ntejbuhom. Is-Sinjura Gatt qalet li x-xogħlijiet se jibdew immedjatament wara li jinkisbu il-permessi meħtieġa. Jispjegat li f'dan il-kumpless se jkunu disponibbli wkoll servizzi ta' terapija ta' matul il-jum, kliniċi, kif ukoll korsijiet edukattivi ta' taħriġ għall-iżvilupp kontinwu u professjonali għall-istaff tal-hospice u speċjalisti oħra fil-kura paljattiva.